Is-sena li għaddiet madwar 360 persuna b'diżabilità daħlet fid-dinja tax-xogħol. 75% tal-ammont ma kinux jirreġistraw għax-xogħol. Dan intqal mill-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo waqt żjara fi stabbiliment tal-kumpanija Farsins, kumpanija li ilha timpjega dawn il-persuni ferm qabel ma kienet infurzata l-liġi. Xhieda ta' dan hija Janice Baldacchino. Nilli hawnhekk kważi 11 years u receptionist u ma' security. Interessanti għax kull jum xi ħaġa differenti allura ma tiddejjaq qatt. L-ogħla rappreżentanti tal-kumpanija tkellmu dwar sens ta' responsabilità u li lin mis-suċċessi finanzjarji l-aqwa kejlu l-kontribut lejn is-soċjetà. Farsins bħalissa tħaddem madwar 30 persuna b'xi tip ta' diżabilità. Antoinette Caruana, responsabbli mir-riżorsi umani, spjegat li t-tip ta' xogħol li jagħmlu persuni b'diżabilità ivarja u dan skont id-diżabilità tagħhom minn mentali sa fiżika. Mbagħad hemm nies oħra li jkunu impjegati tagħna jistgħu jiżviluppaw diżabilità matul is-snin għax jikbru jew għax jiġri xi ħaġa, u dawn nies jibqgħu jagħmlu x-xogħol tagħhom jew nbidlulhom rol. Jiġifieri x-xogħol jista' jkun normali daqs kwalunkwe persuna oħra ma tagħmilx differenza l-ebda d-diżabilità. Mbagħad vera jista' jkun hemm nies oħra li jkollhom diżabilità, jista' jkun diżabilità mentali li nkunu qegħdin nagħmlu effort biex insibu xogħol li huwa adattat għalihom. Jidħlu jintegraw fit-tim u jkollhom ħafna reperkussjonijiet pożittivi man-nies l-oħra għax jiġibu ħafna għaqda iktar ħafna teamwork, ħafna effetti pożittivi fix-xogħol fl-ambjent tax-xogħol. Il-kumpanija qed tkompli tinvesti u tkabbar l-operat tagħha. Fil-fatt għaddejja ħidma fuq investiment ta' 27 miljun euro li se jwassal biex il-kumpanija issaħħaħ l-esportazzjoni. Il-Ministru Evarist Bartolo fakkar li meta l-liġi bdiet tiġi nfurzata kien hemm l-impressjoni li min iħaddem ma kienx lest jinkludi persuni b'diżabilità. Iżda dan ma kienx il-każ, anzi saret ħidma biex ikun hemm serħan il-moħħ għad tħassib li esprimow dawk li jħaddmu.